Il-Professur Stephen Brincat irriżenja minn Kap tad-Dipartiment tal-onkologija il-ġimgħa li għaddiet. Fis-sigħat ta' wara l-Professur Brincat żvela kif kien ikollu indħil mid-Dipartiment tas-Saħħa dwar liema pazjenti għandhom jiddaħħlu għall-kura tal-kanċer u liema jintbagħtu d-dar. Huwa saħaq li għandha tintrefa r-responsabilità għall-iżbalji li saru wara dan l-indħil politiku. One News tkellem mal-Prim Ministru Lawrence Gonzi dwar dan il-każ li iżda ma rridx jgħid jekk hijiex se tintrefa xi responsabilità u anqas min se jerfa' din ir-responsabilità. Se tintrefa responsabilità fuq l-indħil politiku li tkellem dwar il-Professur Brincat. Aħna nerfgħu r-responsabilità li nfittxu dejjem l-interess tal-pazjenti. Hekk dejjem għamilna l-interess tal-pazjenti anki meta jkun fl-interess tagħhom li mill-isptar Mater Dei il-pazjenti jmorru f'post ieħor. Hekk għamilna. Il-Prim Ministru ma weġibx lanqas dwar jekk huwiex se jinvestiga l-akkużi ta' indħil politiku fil-kura tal-kanċer. Investiga fuq l-indħil politiku? Għamel akkużi serji?